F'intervista waqt il-programm Net Live, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li kienet tistenna reazzjoni immedjata mill-Gvern wara d-deċiżjoni tal-Qorti dwar id-dil tal-isptarijiet u anke wara li issa ħareġ it-tielet rapport tal-Awditur Ġenerali. Il-ftehim li għamel il-Gvern Laburista mal-Vitals u l-Steward dwar l-isptarijiet għandu isem u kunjom nista' ngħidu li huwa frodi u erq. L-MEP Maltija qalet li mill-bidunet il-messaġġ il-Gvern kien ċar dbieħx l-isptarijiet u referiet għal kawża li feta Hidri Ndelija. Qalet li l-Partit Nazzjonalista u impenjat li jibqa' jaġixxi fl-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-President Metsola insistiet li d-deċiżjoni tal-Qorti u r-rapport tal-Awditur Ġenerali juru li l-kuntratti la kienu fl-interess tal-ħaddiema tas-saħħa u lanqas tal-pazjenti u li l-450 miljun euro li lanqas jinkludu l-pagi tal-ħaddiema setgħu jintużaw aħjar. Jekk inħarsu lejn fejn nistgħu intejbu dan il-pajjiż, fejn nistgħu ngħinu lil minnu fil-bżonn, fejn nistgħu nassiguraw li kull min jaħdem fis-settur tas-saħħa, kull min jaħdem fis-setturi tal-forzijiet tal-ordni, fis-settur pubbliku, eċetera, kieku nistgħu nżidu l-pagi, ngħinu lil min qed ibati, lil min ma jistax ilaħħaq sal-aħħar tax-xahar. Il-President Metsola semmiet kif il-Gvern rid jaġġel minflok ikollu diskussjoni serja u qalet li mhux biss għandha tintrefa' r-responsabbiltà iżda l-flus kollha li nataw iridu jintraddu lura.